Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi ma ċaħax li lejlet l-elezzjoni tal-2013 ta' konċessjoni lil qatt ta' operaturi biex jifirxu kemm jifilħu d-dekċers u umbrelel fuq il-bajja tal-Adira. Dan żvelaħ il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi li ppubblika l-konċessjoni li ngħatat lill-operaturi fit-28 ta' Frar tal-2013. Permezz ta' din il-konċessjoni mogħtija mid-Direttorat tal-Artijiet li kien jaqa' fir-responsabbiltà politika tal-eks Ministru Jason Azzopardi, l-operaturi ingħataw id-dritt li jarmaw id-dekċers u l-umbrelel fil-bajja tal-Adira li xi minn daqqiet kważi missumma l-ilma baħar. Il-Ministru Mizzi żied jgħid li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jieħu passi biex isewwi l-inġustizzji li ħoloq Azzopardi. B'reazzjoni, id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi mar fuq Facebook biex jgħid li fi żmienu kien ġab l-ordni u d-dixxiplina fuq il-bajjiet. Fl-istess waqt ma ċaħatx li l-konċessjoni ingħatat 8 ijiem qabel l-elezzjoni ġenerali. Ir-reazzjoni tiegħu waslet għal kritika ta' bosta nazzjonalisti meta ħadin l-okkażjoni biex jerġa' jiftħilha fuq il-Partit Nazzjonalista. Huwa wieġeb lil partitarju nazzjonalista u qallu li dak li kiteb fuq Facebook ma setax jgħidu fuq il-medja tal-partit għax lili ma jistednunix. Żied jgħid li l-aħħar darba li kien mistieden kien f'Ottubru tas-sena li għaddiet. B'reazzjoni, partitarju li jappoġġa lil fazzjoni ta' Delija wieġbu li jagħmlulu sew. Sew għamlulek, m'għandniex nambuk, anzi l-aħjar soluzzjoni għalik u għal sħabek ili titlaq u ma narawx iktar bajnejna, ja bniedem vojt kollok, qallu l-partitarju nazzjonalist waqt li sejjaħlu bħala bniedem egoist li jagħmel minn kollox biex ixekkel il-kap nazzjonalista Adrian Delija. Dan il-messaġġ wassal għal reazzjoni minn partitarju tal-fazzjoni Busuttil li akkuża lil Delija li ħaddar l-innaġġ tiegħu kontra d-deputati nazzjonalisti li ma jagħtuhx l-appoġġ. Dik kien way minn ma joġbux jitlaq il-barra. L-ewwel ngħidu lil min jikkritikana Serb, aħdar, xewwiexi jew biċċa blogger, imbagħad nikkondizzjonaw l-imħuħ tan-naċ lil firda ġaba ħadd ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.